Nilqakom lura l-flusek, infakarkom li għedna kif tkellimna ma' Mark Vella dwar high yield bonds u tkellimna ftit fuq is-swieq ukoll. Issa jmiss li nitkellmu fuq xi tibdiliet li ġraw riċentament fl-iskemi tal-pensjonijiet privati. U ħan nitkellmu ma' Martina Camilleri. Martina, nsellimlek u nilqek għall-programm. Martina, ftit ġimgħatilu waqt il-budget tal-gvern tħabbru inċentivi ta' taxxi ġodda rigward pensjonijiet privati għal-ħaddima u dawk ta' min iħaddem ukoll. U għalhekk ħassejt li llum biex xieraq nitkellmu ftit dwar dawn it-tibdiliet li kien hemm. Tgħidilna forsi biex nibdew x'miżuri ġew imħabbra? Mela, għall-2020 bħala fir-rigward tat-taxxa relatati mal-pensjonijiet, jiġifieri qed nitkellem fuq pensjonijiet privati u pensjonijiet li jagħmilhom min ħaddem, jiġifieri occupational pensions. Għal din is-sena kreditu tat-taxxa li huwa ta' 25% sat kontribuzzjoni massima ta' 2,000 euro, jiġifieri massimu ta' kreditu tat-taxxa ta' 500 euro. Issa fil-budget ġiet imħabbra li il-capping, ġifieri dak il-500 ħajitlaq sa 750 euro. Ġifieri dan ifisser li 25% ta' kontribuzzjoni massima ta' 3,000 euro. Ok, ġifieri biex niklarifikaw, jekk persuna investit ammont ta' 2,000 euro fis-sena, pereżempju, din ħatiħu l-kreditu ta' 500 taxxa u xekk. Eżatt, 25% 25 ta' dak tal-kontribuzzjoni. U issa ola il-threshold li tal-3,000. Eżatt, qabel kien hemm capping ta' 500 euro, issa dal-capping tal 750 euro, ġifieri 25% ta' kontribuzzjoni ta' 3,000 euro. Martina, tgħidilna ftit kif jaħdmu issa dawn il-miżuri tat-taxxa? Mela, jekk inħarsu ftit li l-pensjonijiet privati, ġifieri skemi personali tal-irtirar, wieħed iniedi il-pensjoni tiegħu u jibda jħallas kontribuzzjoni kull sena. Issa importanti l-ewwel ħaġa li l-pensjoni tkun skema kwalifikanti, ġifieri tkun timxi mar-regoli li hemm stipulati fil-liġi. Għal-pensjonijiet privata hemm leġislazzjoni sussidjarja 1.2.3.163 li bażikament jiddefinixxi regoli differenti. Minnaħa ta' pensjonijiet ta' min iħaddem, occupational pensions, bażikament ikun lok min qed iħaddem li jibda skema ta' pensjoni għal membri tal-kumpanija tiegħu, ġifieri għall-impjegati tiegħu. L-impjegat min-naħa tiegħu jagħti kontribuzzjonijiet, jista' jagħti kontribuzzjonijiet għal dik il-pensjoni wkoll, u wkoll hawnhekk huwa eligibbli li jkollu kreditu tat-taxxa anke fuq dawn it-tip ta' pensjonijiet, ġifieri fuq dawn il-kontribuzzjonijiet li qed jagħmel fuq il-voluntary occupational pensions. Fil-fatt, wieħed jista' jkollu anke tip ta' pensjoni privata u anke pensjoni imnedija mill-impjegatur tiegħu. Ġifieri qed ngħidu li wieħed jista' jaqla kreditu fuq żewġ polots, ġifieri. Eżattament. Jekk ikollu waħda ma ta' min qed iħaddmu u xekk tax-xogħol u waħda privata wkoll. Eżatt, jekk wieħed qed jagħmel kontribuzzjonijiet lejn pensjoni privata u fl-istess ħin qed jagħmel kontribuzzjonijiet lejn pensjoni li nedija min qed iħaddmu, iva jista' jaqla kreditu fuq tnejn li huma. Ġifieri jekk nieħdu eżempju, jekk għandek persuna li tagħmel kontribuzzjoni ta' 2,000 euro fuq pensjoni privata. Hemmhekk ħajaqla kreditu ta' 500 euro. Fl-istess ħin hu ħajjagħmel kontribuzzjonijiet fuq ta' 2,000 euro oħra fuq pensjoni li jagħmel l-impjegatur tiegħu. Eżatt. F'dak il-każ ħajaqla 500 euro wkoll fuq dik il-pensjoni wkoll, ġifieri jaqla total ta' 1,000 euro bħala kreditu tat-taxxa. Issa dawn il-krediti tat-taxxa kif jitħallsu? Mela, l-ewwel ħaġa daw ovvjament jitħallsu min-naħa tad-Dipartiment tat-Taxxa. U għad-Dipartiment tat-Taxxa hemm żewġ tipi ta' persuni. Hemm dawk li jgħidulhom filers u dawk li jgħidulhom non-filers.
Issa, il-filers huma il-maġġoranza tan-nies, jiġifieri min hu impjegat jaħdem ma' xi kumpanija jew xi entità oħra. Fej bażikament kull perjodu, kull eżempju xahar jew kull 4 ġimgħat qed jitħallas il-paga u jirċievi dik li jgħidula payslip. Fej fuq il-payslip ikun hemm imniżżel l-ammont ta' kemm qed jitħallas u ovvjament minn dak l-ammont ħajtnaqqaslu direttament mal-ewwel it-taxxa. Għal dawk li dawn huma l-filers. Għal dawn il-kreditu tat-taxxa jirċevuh fis-sena ta' wara li jkunu għamlu kontribuzzjonijiet. Jiġifieri jekk persuna kontribwiet lejn il-pensjoni tagħha dis-sena fl-2020 ħadd irċievi l-kreditu tat-taxxa is-sena d-dieħla. Dawk huma l-filers li huma l-maġġoranza tan-nies, u mbagħad hemm dawk li jgħidulhom in-non-filers. Ġeneralment dawn huma dawk in-nies li huma self-employed, jiġifieri jaħdmu għal rashom. Dawn jaħdmu differenti, għal-raġuni li dawn irridu jagħmlu il-tax forms kull sena, jimlew il-forma li huma u jibbatuhom direttament lid-Dipartiment tat-Taxxa. Issa, importanti li fil-forma li jimlew inniżlu li huma għandhom pensjoni, ġifieri jiddikjaraw li għandhom pensjoni u nniżlu l-ammont ta' kontribuzzjoni li jkun qed jagħmlu. Bekk il-kreditu jista' jitnaqsilhom mal-ewwel minn dak l-ammont li huma jafu lid-Dipartiment tat-Taxxa. Issa, aħna meta dejjem ikun hemm pensjoni privata li ġiet mibdija, issa meta tiġi mibdija mal-applikazzjoni u mal-polza dejjem ħajjingħata dak li jdulu ċertifikat ta' skema kwalifikanti biex dan ikun jista' jurija ma' dik il-formola tat-taxxa. Issa ġifieri inti semmejt dawn il-filers u non-filers, it-tnejn kategoriji jaħdmu. Issa jekk persuna ma taħdimx, xorta tkun u xorta tikkontribwixxi din għall-pensjoni privata. Din xorta intitolata l-kreditu? Mela, dan huwa kreditu tat-taxxa, jiġifieri wieħed irid ikun qed jikkontribwixxi taxxa, jiġifieri qed ikun qed iħallas taxxa lid-Dipartiment tat-Taxxa. Però u importanti wkoll li t-taxxa jkun qed iħallasha f'Malta. Ovvjament biex ikun eligibbli irid ikun qed iħallas it-taxxa f'Malta. Apparti minn hekk, wieħed ħajaqla kreditu tat-taxxa sal-ammont ta' taxxa li qed iħallas. Jiġifieri, jekk eżempju wieħed qed jikkontribwixxi 200 euro taxxa biss fis-sena, u l-ammont massimu tal-kreditu li jista' jaqla huwa ta' 200 euro. 200 euro. Yes. Apparti minn hekk, però nixtieq nagħmel parentesi għaliex fejn ikollna każijiet ta' koppja miż-żewġa fejn ngħidu aħna persuna taħdem u l-persuna l-oħra le. Jekk eżempju nieħdu eżempju fejn ir-raġel qed jaħdem u l-mara m'għandix dħul. Issa, f'dak il-każ, jekk huwa jiftaħ pensjoni privata f'ismu u anke jekk hi tiftaħ pensjoni privata f'isimha u t-tnejn li huma tikkontribwixxu, ir-raġel jista' jaqla jieħu lura l-kreditu tat-taxxa kemm f'ismu u anke f'isem għall-pensjoni għall-kontribuzzjonijiet li qed tagħmel hi. I see, interessanti. Ġifieri għalkemm ma tkunx qed taħdem hi jew ma tkunx qed taqla dħul, xorta jista' Każ ta' koppja miż-żewġa x'hekk qed ngħidu. Issa, hemm xi benefiċċji ta' tax-xoħra fuq pensjonijiet privati? Mela, fuq pensjonijiet privati per se hemm l-ewwel ħaġa li meta wieħed qed jagħmel jew xi interessi fuq l-ammont li jkun investa, xi tip ta' dħul jew żdidlu l-valur tal-assi tiegħu, ma jridx iħallas taxxa fuq dak li jkun il-profit li jkun qed jagħmel, dak li jgħidulu capital gains tax. Hawnhekk m'hemmx f'dawn il-prodotti. Apparti minn hekk, meta wieħed jiġi jilħaq il-pensjoni tiegħu, sa 30% tal-ammont li jkollu dak iż-żmien jista' jieħdu dak li jgħidulu tax free lump sum, jiġifieri jieħdu bħala somma f'daqqa u din ma tkunx taxxabbli.
Il-kumplament imbagħad ikun taxxabbli skont id-dħul tal-persuna. Ġviet ngħidu meta jiġi biex jieħu sort of meta jirtira l-persuna u jiġi biex jieħu il-return tiegħu jista' jiġbed 30% tas-somma u dik tkun tax free. Okay. Hemm xi forsi dawn benefiċċji japplikaw għal pensjoni privati biss jew anke fuq skemi oħrajn ta' assikurazzjoni fuq il-ħajja. Dawn huma speċifikament immirati lejn prodotti ta' pensjonijiet, però mbagħad hemm ovvjament prodotti oħra eżempju dawk li jinvestu f'investiment with profits li m'għandhomx dħul fuq id-dħul li jsir fuqhom, l-istess ċertu fondi li jinvestu f'assif Malta. Ovvjament bej prodotti ieħor ir-regoli relatati mat-taxxa ħajvarjaw skont il-prodott. Martina, xi suġġerimenti jew messaġġ tal-aħħar naħa tiegħek? Ovvjament bħal dejjem wieħed importanti li jibda jaħsiblu kmieni anke jekk il-pensjoni jaf tidher li fadlilha. Apparti minn hekk importanti li f'affarijiet relatati ma' taxxa dejjem dak li jkun iġib iktar informazzjoni għax jaf każ minn każ ieħor ivarjaw u ovvjament jistgħu jfittxu iktar informazzjoni kemm mid-Dipartiment tat-Taxxa, financial advisors oħrajn li jistgħu jgħinuhom u istituzzjonijiet oħra. Grazzi ħafna Martina ta' dik l-informazzjoni ferm importanti, ser jkollna nagħlquha għallum, grazzi ħafna tal-li kont magħna. Bekk wasalna fit-tmiem edizzjoni oħra ta' Flusek minħat tiegħi l-ringrazzjamenti tiegħi passoltu jmorru għal producers tal-programm New Age Media, għal crew tekniku ta' Net Television. Nirringrazzja lill-sponsors tiegħi u fuq kollox nirringrazzja lilkom tal-li ġobkom issegwuna. Jiena nagħmel appuntament magħkom għal ġimgħa d-dieħla. Saħħa u grazzi.